Waqt li ninsabu fl-eqqel tal-istaġun tas-sajf, il-kumpanija Malta Post ħarġet it-tielet 16 bolol uniċi bl-istatwi titolari u artistiċi ta' 10 parroċċi f'Malta u Għawdex. Fost dawn insibu l-Vara ta' San Publiju tal-Furjana, San Filep ta' Ħażebbuġ, Santa Katerina taż-Żejtun, San Ġwan il-Battista ta' Għawdex, Sant'Andrija ta' Ħalluqa, Marja Annunzjata ta' Ħalbalzan, Santa Venera u l-Madonna ta' Pompej f'Marsa Xlok. F'kumment ma' One News il-kap tat-taqsima tal-Filatelija tal-Malta Post Mary Grace Simpson qalet kif dawn il-bolol intoġbu ħafna mhux biss minn dawk li ġemmew il-bolol, iżda wkoll minn bosta porroċċjoni ta' diversi bliet u rħula Maltin u Għawċini. Notajna ħafna wkoll li apparti kolletturi li jistoltu jġemmew il-bolol, intlaqet ħafna tajjeb mad-dilettanti tal-festi. Qalet li lan tal-Malta Post li fl-istaġuni tal-festi li ġejjin, il-kolletturi tal-bolol li jkunu ġabru l-istatwi artistiċi kollha tal-qaddisin li terqu fit-toroq tal-porroċċi Maltin u Għawċini. Nis-sensiela ħsibna li kif jkun hemm is-set komplut, wieħed ikollu l-vari proċessjonali kollha li jinstabu fil-Gżejjer Maltin u Għawċin. L-ewwel żewġ settijiet ta' dawn il-bolol ħarġu fl-2017 u fl-2018. Dan is-sett jinkludi fih kartolini f'folju envelopes bir-ritratt tal-vari proċessjonali miħudin mill-fotografu Mark Mikallef per Conte. Intant daw kollha li jixtiequ jiksbu sett tal-aħħar sensiela jistgħu jagħmlu dan billi jżuru xi fera tal-Malta Post minn madwar Malta u Għawdex. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.